International Relations ħadd bħala kors ma' European Global History. Jien ħossni ottimist ħafna għal-sena u nixtieq nagħmel mill-aħjar tagħha. Want to make the most of it, ux? Sena differenti u minn sixth form u nispera li tkun sena tajba. Qed nistudja l-liġi, nistenna esperjenza sabiħa ġdida ma nafx differenti ħafna ta' sixth form. Computer engineering, fimni. Ma nafx eżatt, nistudja bil-kwietu. Diħla liġi u nispera li kollox imur sew li għamilti deċiżjoni tajba. Qed nagħmel kors tal-architecture, qed nagħmel BSc bħalissa. Nigradwa sena d-dieħla suppost, ħanamel masters wara, u hopefully naqbad fid-design sew dak ix-xogħol li nixtieq nagħmel. Bħalissa da bikom, l-aħħar sena, sa naraw then hopefully nsibu xogħol u nibqa' għaddejja fuq din-linja. Nisseba sena l-Università, hija tielet sena European Studies. L-Università li kienet esperjenza li ġallitni nikber ħafna, kont diversi għadiet studenteski, kont diversi involut f'ħafna affarijiet differenti, għalhekk tallimt mhux biss li għandi bżonn nifoka fuq xogħol, imma fuq karriera, għalhekk qed nibni l-karriera tiegħi. Xi noħroġ mill-Università ma nafx xogħol ħankun nagħmel, imma naf li ħankun nagħmel xi ħaġa kif għamilt s'issa dejjem biex nitgħallem, nibqa' nitgħallem.